Is-sena l-oħra, kważi 93% tal-Maltin kienu f'qagħda finanzjarja tajba biżżejjed biex żammew darhom sħuna matul ix-xhur tax-xitwa. Dan ħareġ minn stħarriġ li sar mill-Uffiċċju tal-Istatistika tal-Unjoni Ewropea, il-Eurostat. Kienu biss 7.2% li ma setgħux iżommu darhom sħuna matul ix-xhur xitwin fis-sena tal-pandemija. Il-medja ta' popli oħra fl-Unjoni Ewropea li ma setgħux iżommu darhom sħuna fix-xitwa hija ta' 8.2%. Dan ifisser li pajjiżna għandu iktar nies li kapaċi jżommu darhom sħuna mill-medja Ewropea. Meta tqabbel l-istatistika tas-sena l-oħra ma' dik tal-2018, ir-rata ta' Maltin li ma felħux iżommhom darhom sħuna kienet ta' 7.6%. Dan ifisser li f'sentej komplew jiżdiedu n-nies li ferħu iżommu darhom sħuna anke f'sena ta' pandemija li għal ħafna fissret diversi sfidi. L-aktar pajjiżi li kellhom nies li ma felħux isaħnu djarhom fis-sena tal-pandemija kienu l-Bulgarija, il-Litwanja, Ċipru u l-Portugal rispettivament.